Għal-festa ta' Korpus, il-komunità tal-Pawlini fir-Rabat taħt it-tmexxija tal-Kumitat tal-Festi Esterni ħasbet li għas-sitt darba tella l-infjorata bis-swit il-Knisja Bażilika ta' San Pawl. Dis-sena il-parroċċa se tilqa' fiħdana lill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna biex imexxi l-purċissjoni. Tkellimna ma' Chris Calleja li flimkien ma' Priscilla Demek joħseb li ssir din l-infjorata. L-ideja nibtet snin ilu minn grupp li kien joħseb l-ideja tal-fjuri, qabel konna wadbu il-waraq marar tir-rant, però mbagħad tibta l-ideja nagħmlu tapit tal-fjuri biex jgħaddi sagrament minn fuqha. Staqsejnieh dwar il-materjal li ntuża għal din l-infjorata. Fjuri nistanilek li għandna fuq 300 pakkett ta' fjuri, plassi ħafna sempra viva li nużaw. Plassi l-fjuri nużaw ukoll ramer, tjan, kafe, bit, skuk, waraq, ta' kollu għandu x'jaqsam man-natura, għalhekk jgħidu infjorata. Is-Sur Calleja tkellem ma' News dwar is-sodisfazzjon li ttieħ l-organizzazzjoni ta' din l-infjorata. U tittaħdem mal-aħħar 3-4 jiem bil-fjuri friski, għaliex it-templi huwa Ġunju, nistinek li kif toħroġ ma' barra jinxfunna mill-ewwel, għaliex toqgħod attent kif ħataħdem taħdimhom, ma tistax taħdimhom qabel għax jinxiflek kollox. Bħala grupp qegħdin ħafna, mill-kbar sa żgħar nistinek għandna tfal żgħar li l-ewwel sena ġew hawnhekk u nistanek li huma l-futur tagħna, tieħu pjaċir tara it-tfal. Jiena għalija s-sodisfazzjon meta nibda nara n-nies. X'int kull esta sodisfazzjon għal kulħadd, però meta tara n-nies jaħdmu sinjal li s-sodisfazzjon irruwa, allura n-nies jiġu għalija tieħu pjaċir taħdimha. Ma stajniex ma nitkellmux ukoll mal-Arċipriet Joseph Mizzi li kien qed jagħti l-appoġġ tiegħu lill-parruċċani volontiera. Korpus hija l-qalba, ir-ruħ tal-Knisja. Il-Knisja ma tgħix mingħajr l-Ewkaristija. L-Ewkaristija hija ċ-ċentru tal-Knisja u għalhekk il-Knisja tfittex dejjem milli tadura tqim l-Ewkaristija u twassal dejjem dan il-messaġġ li bħalma għamel Ġesu hekk irridu nagħmlu aħna wkoll insara. Issa jalla aħna li nibdew dawn l-istaġun tal-festi, narfu iżjed is-siwi tal-quddiesa, tas-sinifikat tal-Ewkaristija, tas-sagramenti biex niċċelebraw b'mod sabiħ, kemm spiritwalment kif ukoll anke esternament fit-toroq tagħna.